L-okkażjoni biex tfakkar il-ftuħ tas-sena forensi saret fid-dawl ta' teddida ta' bojkott mill-ġudikatura. Fl-indirizz tiegħu it-tieni wieħed tax-xorta tiegħu, il-Prim Imħallef Silvio Camilleri qal li s-salarji tal-ġudikatura huma baxxi u r-reviżjoni tal-kondizzjonijiet tax-xogħol tagħhom tista' tejjeb is-servizz. Tkellem dwar dak li qed jiġri fil-qorti tal-familja, il-problemi li qed jiltaqgħu magħhom il-medjaturi u n-nuqqas ta' faċilitajiet illi jeżistu. Semma n-nuqqas ta' riżorsi u l-obbligu tal-Istat illi jipprovdi din l-għodda biex l-amministrazzjoni tal-ġustizzja timxi aħjar. L-eżekuttiv jidher iżda li ma jagħtix lill-amministrazzjoni tal-ġustizzja il-valur fuq indipendentement minn konsiderazzjoni. Il-President tal-Kamra tal-Avukati Ruben Balzan qal li n-nies qed jistennew amministrazzjoni tal-ġustizzja effettiva. Huwa kritika lil kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja u ddeskrivija bla snien. Balzan appella biex il-każijiet fil-qorti jitmexxew aħjar u dan jista' jsir billi fost l-oħrajn jinħoloq djarju komuni bejn l-avukati u l-ġudikatura.